Ritorna l-kampjonat Premier, ritorna bil-kbir, bil-partitissima, bejtin tal-Valletta u tim tal-Birkirkara. Riżultat ta' 2-2, ħanaraw, nsaqsu supporters ta' żewġ timijiet kemm jistgħu dan id-dro. Kienet logħba sabiħa, ġiex naħadd taw li setgħu, naħseb l-ewwel ħaf kien il-ħaf tal-Belt u t-tieni ħaf rajna l-Birkirkara aktar aggressivi. Fl-aħħar mill-aħħar naħseb kien riżultat ġustu. Nista' ngħid iva ta', mhux iva, ħanaj legal fejn ma sa ngħid iva. Setgħu rakol belt. Imma tajbinu, ma fustop. Aj, għandhom kwalità, għandhom ħafna tfal, għandhom tajbin. Kenna nagħlqu l-logħba l-ewwel ħaf. Penalti forsi biddel kollox. Penalti biddel l-atmosfera tal-logħba. Kenna l-Liverpoolhom, jiġifieri, konna ħjar minnhom, aħna ħankollu nattakkaw. Ma skurjanix u bhuma ġifieri attakkaw wieħed u skurjaw ġifieri, però konna ħjar minnhom ħafna jiġifieri. Kuntent ta' fuq li ħadna l-puntu. Sa naraw. L-logħba f'idejk u titlifaw. Għal ħafna kampjonat. Nisperan pa nara boki flabna l-ewwel ħaf ma' speċjali. Nieħdu l-liku. L-ewwel ħaf il-belt kienu ħafna ħjar. U fit-tieni ħaf konna l-istess. Allura hemm happy jew li ġejna dru għalina jsarebħa għax il-belt għandhom tim qawwi. Naħseb u kif tfoġġet il-logħba naħseb li d-dro kien riżultat ġustu at least. L-ewwel ħaf le, it-tieni ħaf ma straqna xejn. Logħba ġusta bid-dro. Kenna penerġi, il-referi ma tawonniex. Għandna gowler ta' bellezza u kedna nirpulu fl-axar. Għal-kemm il-belt ndaraq u pjeċ ta' Malta, aħna rejna wirja ta' Champions. Kienet loba kollox ma kollox, kienet loba tajba, fl-ewwel ħaf il-belt kienu ftit aħjar minna, biss fit-tieni ħaf imbagħad issettiljajna, fl-ewwel ħaf ma tantx dirna s-settiljati, fit-tieni ħaf issettiljajna, labna tajjeb, ġibna dro u nemmen li kellna anke chances fejn il-pull loba. Fl-ewwel taqsima l-belt kienu ħafna aħjar minna biex il-paroli jkun ġust. Ġar fit-tieni taqsima mbagħad, bekk għandhom differenti. Taqsima, il-plejers wrew l'għandhom karattru u qalb kbira li l-klab. U fl-aħħar mill-aħħar naħseb kien riżultat ġust. Kevin Samud, Valletta, vot 7.5. Probabbli l-aħjar u l-aktar konsistenti fost il-plejers Beltin tul il-logħba. Skurja l-ewwel gowl ta' Valletta u sasija l-logħob kien xewka kontinwa għal zera fa' Vukanaċ. Il-Viper qiegħu ukoll fi-fażi bla possess biex żamm ekwilibru f'nofs il-pitch flimkien ma' Paġu Briffa. Manuel Bartolo, Birkirkara, għalih punteġġ ta' 8. Iġġustifika l-fiduċja li wera fih Paul Zammit. Zammit tim fil-logħba fl-ewwel 20 minuta tal-inqas tliet saves kruċjali. Anke jekk il-penalti ta' Deni kien f'qi, l-ex goalkeeper Misidjan għandu l-meriti li baqgħu fuq saqajh sal-aħħar moment. Dan l-intervent probabbli biddel l-istorja tal-partita favur Birkirkara. Eċċellenti kontra Hibernians, deċisiv kontra Valletta. Konferma ndiskussa għas-pejjeż ta' Michael Fraser. Jonathan Caruana, Valletta. Komdu kull darba l-ħarġ bil-ballum mid-difiża. Biss qed jonqos aktar xogħol biex l-erba' difensuri ta' wara jissinkronizzaw aħjar il-movimenti u pożizzjonijiet ta' xulxin fid-difiża. Għalih vot 6. Paul Fenek, Birkirkara. Wara bidu diffiċli, ikkomplikat aktar bl-inġeris ta' Bajjada imbagħad Muscat, Fenek instrumentali f'nofs il-pitch karkaris. Anke kellu jibda l-pożizzjoni tiegħu għal darba darbtejn. Fit-tieni taqsima limita u eventualment annulla d-danni l-oħruq Valletta fuq il-lemin tal-attakk tagħhom. Vot 6.5. Deni Dos Santos, Valletta, vot 6.5. Kien fost l-aħjar plejers ta' Valletta fl-ewwel taqsima, kien ħoloq ħafna problemi għad-difiża avversarja bejn li wieħed difiża nofs il-pitch. Naqqas mir-ritmu wara l-mistrieħ sakemm tilef ħafna mill-kunfidenza wara li kellu penalti f'qi miquh mill-Bartolo. Kien penalti li setgħalaq il-logħba minn flok feta ħabera għal Birkirkara. Spiċċa biex kien nibdu 11 minuta li tmien. Emiliano Lattes, Birkirkara, vot 5.5. Ftit der fl-ewwel taqsima u fit-tlixejn ikkontribwixxa fil-fażi difensiva, konsegwenza li Birkirkara kienu dajfa wisq fuq xelluk. Tip ftit fit-tieni taqsima biss ġeneralment rari daħal fil-logħba. Vot 5.5 għal Omonigo Temil Valletta. Neħriġu momenti tajba fl-ewwel nofsija fejn ipprova jibdel blalen veloċi ma' Deni, il-perikli vera d-difiża tal-Stripes ma wasux min-naħa tiegħu. Mertu wkoll l-avversarju dirett tiegħu bo ħaġar. Nikola Vukanaċ, Birkirkara, vot ta' 5.5. Kien f'qir forsi anke nervuż fl-ewwel taqsima wara skont sospensjoni tliet partiti. Id-difensur serpu żerafa sabu diffikultà kbira jrażmu l-movimenti veloċi ta' Valletta fi żona ta' Zammut u Deni. Kien aħjar fit-tieni taqsima, speċjalment Fenek u d-diemu jalaq l-ispazji.
Uħod jikbiffa falletta. Seta ma kienx faħjar kondizjoni fizika tiegħu, tant li kien jibdu l-kwart mitmim. Madana kollu, kellu momenti tajbin speċjalment fl-ewwel taqsima, grazzi għall-viżjoni u l-intwizzjoni naturali tiegħu, vot sitta. Finalment punti ċoli għal Trevor Cilia Bikri Kara, għalih vot ta' 8. Skurja żewġ gowls ta' Bikri Kara, wieħed sbaħ mill-ieħor, bit-tieni gowl fost taqwa li rajna f'Taqali fl-2010. Ħarbat lilna Zoppardi fuq il-Lemin, speċjalment meta beda jaqtal ġewwa biex jġibu kontra siqu. Sapanga ħin li l-Angus Boħaġar fil-fażi difensiva, bir-raġun ma' żul player tal-logħba.